36 vot favur u 29 kontra, il-Parlament approva mill-istadju tat-tieni qari l-emendi fil-liġi tal-IVF. L-abbozz tressaq mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn illi f'kummenti ma' One News stqarr li l-vot se jfisser pass eqreb lejn iżjed mirakli tal-ħajja. Sodisfat ħafna li issa il-grupp parlamentari kollu laburista vota favur l-emendi fl-IVF illi fissru li issa la darba naslu għat-tielet qari għal-Kumitat Statutu Komitat tielet qari ħajkonna liġi fejn ħanatu aktar opportunitajiet lill-aktar persuni li jsiru ġenituri, ħanatu aktar opportunitajiet ta' ħajji ġodda, ħajkonna aktar embrjuni li jsiru tqala jsiru tarbija xil-liġi tal-lum kif għada sal-lum. Hemm ħafna embrjuni li jintilfu fil-proċess li jiġri llum imma bil-emendi li ħandaw ħajkun hemm aktar embrjuni li nsalvawhom. Minna l-oħra, l-oppożizzjoni ivvutat kontra l-emendi li se jkunu qed jgħinu aktar persuni jsiru ġenituri. Fil-votazzjoni, il-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija naqas milli jagħti l-vot ħieles lid-deputati tiegħu biex bekk jikkonferma li l-vot ħieles li kien qal li se jagħti ma kien vot ħieles xejn, tant li deputati nazzjonalisti kollha ivvutaw kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF. F'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ wara l-vot, il-kap nazzjonalista ikkontradixxa lilu nnifsu fi ftit minuti. L-oppożizzjoni kollha ivvotat kontra dawn l-emendi. Da ma jfissirx li aħna ma nibqgħux nitkellmu anka għal dawk il-koppji li għandhom problemi ta' infertilità u naraw kif nagħmlu biex kull fejn ix-xjenza t-teknoloġija l-avvanzi li kienaw fid-dinja llum ikunu għad-dispożizzjoni tagħhom ukoll dawn ikunu. Mistoqsi mill-ġurnalisti x'se jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex jgħin il-koppji infertili ġella darba ivvota kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF, il-kap nazzjonalista qal biss li se jkompli jitkellem magħhom bla ma ta' ebda soluzzjoni għad-tbatija li jgħixu fiskiet dawn il-koppji. Intant, il-Malta Infertility Network laqat il-vot favur l-emendi fil-liġi u appellat biex fid-diskussjoni li ssir fi stadju ta' kumitat jittejjeb dak li ġie propost. Saħqet li l-infertilità hija kundizzjoni medika u l-pazjenti għandhom ikollhom aċċess għall-aqwa trattamenti possibbli. L-NGO ħeġġet lill gvern biex ma jiqafx u jkompli modernizza l-liġi sabiex aktar koppji infertili jiġu mejjuna.